Jekk hemm nuqqasijiet min-naħa ta' xi ħadd lil mill-ħidma tal-awtoritajiet irid iħallas il-prezz għal dak li ġara. Saħaq dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt li kienet jirrispondi għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti it-tnejn filgħaxija barra l-Parlament fis-sfond tal-inċident li seħħ ftit tal-ġranet ilu f'San Ġiljan fejn bini bis-swit sit ta' twaqqih spiċċa ġarraf. Il-Prim Ministru spjega li bħalissa qed isiru l-investigazzjonijiet kollha marbutin ma' dan il-każ u minn stqarrija li ħarġet il-Kamra tal-Periti jidher li ma kien hemm l-ebda evidenza ta' skavar. Fil-fatt huma wettqu spezzjoni fuq is-sit, inkluż f'dak li baqa' mill-blokka li ġarfet ftit wara li 32 resident fiha ġew evakwati. Hawnhekk Dr. Abela rimarka kif ir-riformi li qed isiru fis-settur qed isarfu f'ħidma konġunta bejn l-awtoritajiet kollha tal-Gvern ħalli disgrazzja bħal din ġiet evitata. Kienet importanti r-riforma li għamilna fih dan il-Building and Construction Authority. Għaliex dik ir-riforma li saret il-mod kif saħħaħna l-entità flimkien ma' sinerġija li saret ma' CPD f'dan il-każ Transport Malta, l-ESA, entitajiet oħra li ħadmu fuq dan il-każ, serviet biex meta ġie innotat li din il-binja kienet f'periklu, mill-ewwel l-istrutturi ħadmu. Dak li ħdimna fuq f'dawn l-aħħar xhur leġislattivament fuq il-karta, meta ġie għall-prattika ħadem. Dr. Abela sostna li l-kodiċi kriminali u l-liġijiet speċjalizzati tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni joffru pini ħorox għal min ma jimxix ma' regolamenti f'dan is-settur u dan se jkun qed isir f'dan il-każ ukoll jekk mill-investigazzjonijiet joħroġ li kien hemm xi nuqqasijiet. Naturalment issa isiru dawk l-aċċertamenti u jekk xi ħadd naqas waqt il-proċess ta' xogħlijiet jekk għaliex bħalissa kif qalet il-Kamra tal-Periti appella tal-kawtela u jien stess għadni ma nafx il-raġunijiet li waslu għal dak il-kollas. Jekk hemm nuqqasijiet min-naħa ta' xi ħadd naturalment li l-ħidma tal-awtoritajiet issa irid ukoll iħallas il-prezz għal dak li ġara.